Il-Kommissjoni Ewropea approvati t-talba ta' Malta biex tikseb fondi taħt il-pakket Safe, maħsub biex ikunu mejuna familji vulnerabbli fid-dawl tal-pressjonijiet internazzjonali fil-prezz tal-enerġija. Mil-pandemija l-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna, il-gvern Malti baqa b'mod konsistenti impenjat li jgħin l-familji u l-negozji Maltin, b'mod partikolari billi laqa għall-impatt z zida fil-prezzijiet fil-settur tal-enerġija. Kif spiegat fil-budget għal-danilan, il-gvern jkun investa kważi biljon euro fuq tlet snin. Fid-dawl ta' dan l impenn Malta applikat ukoll biex tamel użu minn fondi tal-pakket Safe Supporting Affordable Energy maħsub biex jgħin familji vulnerabli f'dan iż-żmien. Wara negozjati bejn Malta l-Kummissjoni Ewropea sar qbil biex 24 miljun euro mill-fond ta' koezjoni jiġu allokati għal din l-inizjattiva is segretarju parlamentari għal-Fondi Ewropej Chris Bonitz għalli li fil-waqt li l-impenta għal-gvern li jgħin l-familji u l negozji kem bidu u baqa konsistenti inħassil bżon li ma fi kwalunkwe opportunita li tinqala għal-finanzjarjament għall-istessan. Ma kienux negozzjati faċli ma l-Kommissjoni Ewropea propju minħabba il fatt li aħna nagħtu s-sussidja. Allura l-argument tagħhom kien jekk qed tagħtu s-sussidji ma bżonn lajnuna peress li kull qed tgħinu lil kulħadd. Però pil-kelma tajba u naħseb bil-reputazzjoni tajba li għanna mal-Komissjoni Ewropea, għasanna biex n dan il-pakket, f-negozjati mux faċli, iz-dissa għanna 24 miljon uħra li permets taħħom għet inkomplu, inżidu ma dak li diġa għet tajb ħafna għvern fil-politika tijaw biex naraw l-enerġija tibqa kifini, kollu xibqa stabli u kollu Il-segretarju parlamentari Bonit innota li lajnuna li għetijati l gvern malti għal dan il akbar waħda wahda fl-Unjoni Ewropea, u għalija għetikunu ikunu dedikati 100 miljoni ta' euro fondi nazjonali. Fakkar kif dan mux l-uniku finanzjarjament li kiseb il-gvern fis settur tal-enerġija fl aħħar fejn fost l-ħrajn in kisbu 70 miljoni euro fondi Ewropej biex tissaħa id-distribuzzjoni u jkunu facilitati inizjativi ta' enerġija rinovabli.